Il-festa ta' San Publiu fetħet l-istaġun tal-festi madwar il-Gżejjer Maltin. Festa li tkun mistennija mill-Furjaniżi sabiex jiċċelebraw il-festa tal-patrun tagħhom. Festa li bdiet permezz tal-pontifikat fi Knisja Arċipretali tal-Florjana b'quddiesa ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Pawlu Cremona assistit minn Patri Albert Mikallef. Preżenti għal din il-quddiesa l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Giorgia Bela flimkien mal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni Laurence Gonzi. Hekk kif spiċċat il-quddiesa il-President u l-Arċisqof kif jagħmlu kull sena żaru il-każin tal-Banda Velena. Għal din l-okkażjoni inkixfu żewġ lapidi kommemorattivi ta' presidenti u benefatturi li taw semhom tul is-snin f'ħidma f'dan il-każin. F'diskors tal-okkażjoni Monsinjur Arċisqof Pawlu Cremona sostna illi l-festa nisranija ilha minn meta żarna San Pawl 60 sena wara Kristu u qal ukoll li l-volontà tagħna f'dawn il-festi tradizzjonali għandha dejjem tkun waħda nisranija. Fid-diskors tiegħu il-President ta' Malta Giorgia Bela irrimarka kemm hija sabiħa li din il-festa għandha qaddis wieħed, banda waħda u kemm tirrifletti l-għaqda meta anke iġġor kulur wieħed. Huwa tkellem ukoll dwar l-irwol tiegħu bħala President illi dejjem kien il fuq mill-partiti politiċi. Il-President qabela spjega kif inqabad f'kontroversja bid-diskors illi jagħmel bħala President ta' Malta fil-ftuħ tal-Parlament fil-bidu tal-leġislatura ġdida. Il-President qabela spjega illi dan huwa diskors miktub mill-Gvern u l-President huwa fil-kompitu kostituzzjonali tiegħu illi jippreżentah u jaqrah fil-Kamra tad-Deputati u spjega kif din hija sistema illi werritna mis-sistema Ingliża. Dan dejjem sar fil-passat billi dan id-diskors ikun jinkorpora fih il-programm leġislattiv tal-Gvern ġdid għal-leġislatura l-ġdida. Sentenza li sa ngħid mhijiex biss is-sentenza tiegħi imma tolqot ukoll lil kull President ta' qabli huwa kompitu, obbligu kostituzzjonali li l-President irid jaqra dak id-diskors li jippreżentalu il-Prim Ministru. Il-President Giorgia Bela issuġġerixxa żewġ proposti. Waħda li l-President għandu juri ħsibijiet f'okkażjoni bħal din sabiex jispjega huwa stess fi kliemu ir-raġunijiet għala qed jinfetaħ il-Parlament. Semma wkoll li għandu jkun il-kap tal-Gvern li jaqra il-programm tal-ħidma politika illi l-Gvern ikun beħsibu jħaddem fil-leġislatura ġdida. Intant wara d-diskorsi il-mexxejja iltaqgħu mal-Furjaniżi f'riċeviment apposta fejn komplew maċ-ċelebrazzjonijiet ta' din l-ewwel festa tal-istaġun tal-festi.